Nilqawkom lura l-aqwa spettaklu is-sibt filgħaxija nfakkarkom fl-SMS illum qed irebħu il-premju Stilla lura ibatu SMS fuq 5-0-4-9-7 b'ċans illi tirbħu ħafna mir-rigal il-kbar li għandna llum titilfu xi ċans u aħna proprju sa nkomplu l-ispettaklu tagħna. Kif aċċennajt anke fil-bidu tal-programm, il-persuna li miss dejjem kienet hemmhekk ta' żgħira kien jispirani bil-maġija tiegħu llum ħajkun hawn live waqt The Entertainers għalikom. Vanni Pule! Impressionanti għall-aħħar, grazzi ħafna Vanni Pule, u hemmhekk nixtieq insellem il-sera wkoll, grazzi ħafna.